Il-Gvern għaddej b'ħidma sabiex għall-ewwel darba f'pajjiżna jkollna kummissarju speċjalizzat għall-anzjani. Stqarret dan is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani Justin Caruana. U għandna abbozz ta' liġi wkoll poġġejna fuq il-mejda tal-Parlament biex ikollna kummissarju għall-anzjani biex l-anzjani jkunu jistgħu jirrelataw ma' persuna oħra anzjana bħalhom illi jkollha l-possibilità illi tidħol fil-każ u tinvestiga l-każ ukoll ta' ksur ta' drittijiet tal-bniedem u anke abbuż li qed jissussisti. Bħal dan iż-żmien sena mill-Parlament għaddiet il-liġi maħsuba biex tiġġieled l-abbuż fuq l-anzjani u jħraxu l-pieni fuq min iwettaq xi forma ta' abbuż fuq l-anzjani. Wara dan il-pass qalet is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana issa kien imiss li tingħata informazzjoni mill-Pulizija lill-anzjani dwar l-abbuż. Matul din is-sena u propjament illum fil-ġurnata kontra l-abbuż qegħdin hawnhekk appuntu biex nagħmlu t-tieni fażi issa fejn qed nedukaw lill-anzjani tagħna biex jarfu meta jkunu qed jissubixxu abbuż x'natura ta' abbuż u x'għandhom jagħmlu meta tkun qed tissussisti każ ta' abbuż jew ċirkostanza ta' abbuż. It-tnejn filgħodu żorna ċ-ċentru matul il-jum taż-Żejtun fejn l-Ispettur tal-Pulizija Fabian Fleri kienet tella waħda mill-laqgħat ta' informazzjoni għall-anzjani. Nagħmlu talks fuq crime prevention biex ngħinu lill-anzjani kemm jista' jkun ma jagħmlux affarijiet li iżjed jindikawhom bħala target għal reati kriminali u affarijiet ngħinuhom ukoll jagħmlu ċerta affarijiet biex huma jkunu iktar safe fid-djar, speċjalment fid-djar tagħhom waqt li jkunu barra jagħmlu l-qadi tagħhom. L-Ispettur Fleri appella sabiex kull min isofri minn xi forma ta' abbuż għandu jċempel immedjatament lill-Pulizija.